Ciao George. Ciao. Ciao. Inkomplu għaddejn bil-program tagħna, nkomplu nagħtu ċans lilek illi tibatilna fuq 5061-6060 sabiex nittantaw xortina għal dan l-ammont sabiħ għada 400 euro jistgħu jkunu tiegħek. Mhux tiegħek, tagħkom, għax kollox irid jieħu. Għallejtek ħares lej il-kamera x'qiegħed naqra quddiem għallum. Ekku, Tagħhom mhux tiegħek mela trid tidher. Trid tidher. Ma għandek biex tidher, illum xilbis. Qed ninnota li għandek mis u taħt ma nafx. Il-wire naħseb qed tara forsi ħierex minn taħtek. Nara x'inti libes. Mis, ġakketta sempliċi. Mhux sħana, ejja ngħidu hekk. Ġifieri anke l-ammont ta' borra li niżlet. Mhux bil-majna semma kiesa. F'diversi postijiet. Taffettwana b'mod illi nkunu nippreferu noqogħdu d-dar. Illi tilfu mal-Mila għax kienu friżaw. Tara. Qabel ma. Sibna raġuni oħra. Jista' skuża. Però l-iskużi nsibuhom dejjem. Aħna għal kull ħaġa oħra. Xi ħaġa però illi mhux skuża din, imma motivazzjoni hija illi għalfejn wieħed għandu jitħarreġ huwa illi għax tevita mit-tabib. Ġifieri hawn min jgħid illi aktar ma titħarreġ aktar ħadkun b'saħħtek u aktar ħadbiet it-tabib minn irjaħat, pereżempju, jiena laqqat tal-ewwel wieħed u ħafna nies oħrajn. Huwa minnu dan jew hija. Tajjeb, ara. Hija mit di. Maħniex ħaniġu resistenti għal kwalunkwe mart jekk aħna ħanitrenjaw regolari u ħaniklu sewwa, però iċ-ċansijiet ir-riskijiet ħajonqsu dejjem. Issa. Hemm bażikament erba' affarijiet li normalment tabib ma tantx ħajkollu ċans joqgħod jistaqsik. Nafu biżejjed mhux fiżerija ikun hemm ħafna nies jistennew biex jaraw it-tabib. Allora tabib għandu ċans joqgħod jeżaminalek ħajtek kollha, jiċċekkjalek naqra widnejk, pereżempju griżmejk, jiċċekkjalek sidrek, eċetera. Isaqsik jekk hemm xi ħaġa li ma taqbilx magħhom mhux dejjem tkun tafhom. Eċetera. Prosit. Allura li rridu nistaqsu aħna lil nfusna biex kemm jista' jkun innaqsu il-visti tagħna għand it-tabib huma erba' mistoqsijiet ġan. L-ewwel waħda hija jiena kemm qed norqod bil-lejl. Mela sabu bl-iktar mod ċar. Ġifi dawn huwa mod kif neżaminaw lil nfusna aħna. Eżattament, illi inti flok ma toqgħod tmur għand it-tabib għall-kura, tipprevjeniha inti l-ħaġa. Sewwa. Il-tabib ukoll jipriska l-istess messaġġ tiegħek. Tipikament normalment iwa. Mela, jekk naraw li noqordu bejn 7 u 9 sigħat, sabu li dik li jgħidula l-immune system, is-sistema tipproteġina minn ċertu mart, ħataħdem aħjar u ħadbedna aktar minn ċertu perikli. Number 1. Jiġifieri kull min qed isegwina jgħid jiena 6 sigħat norqod u ma tarax mela jiena żien 5 sigħat u tlaqna u jien mal-4 u nofs ta' filgħodu nkun imqajjem diġà barra. Issa da bħal dejjem. Ħafna nies jitkellmu. Nifhem ħafna u bħal dejjem titkellmu ġenerali. Dejjem min jista' jċempel li jgħid in-nies ma jiena norqod 6 sigħat billi ma nimra 3 snin. Jista' jkun ukoll. Però b'mod ġenerali bejn 7 u 9 sigħat huwa dirajt hemm. Jiġifieri jekk torqod inqas minn hekk, is-sistema immunitarja tiegħek mhux qed tkun daqsxejn iktar batuta, bla dubju ta' xejn. Issa apparti minn hekk, il-linkjata magħhom ukoll inqas ma norqdu iktar hemm livelli għolja ta' stress, livelli għolja ta' ansjetà. Illi daw kollha nafu illi flimkien ħajwasluna biex normalment niklu aktar. Għaliex? Għax ħansibu refuġju fl-ikel. Allura, ħaġa ġib l-oħra. Ħaniżvoga fl-ikel. U la ħaniżvoga fl-ikel ħanżid fil-kaloriji. U l-unika moment li qed inħossni kontent meta qed niekol. Din nagħmluha ħafna. U semmejt li inti bdejna biha issa. Qed li meta jkun żmien kiesaħ, bla ma trid qisek tinġabar id-dar l-aktar li jkollok update u naqblu. Dik hija xi ħaġa short term ukoll ġan. Illi inti flok ma tara it-tul ta' żmien, flok ma tara r-rebbija li qiegħda wara l-bieb, tara just illum. Illum, 3 ta' nofsinhar, tajjeb l-4 ta' nofsinhar, qed nara x'in nħoss illum u ħanimxi mal-aptit. Però jekk nimxu kollox bl-aptit, literalment il-ħajja tagħna tkun f'Roma. Dik number 1. Mela, mistoqsija oħra saqsilek innifsek. Jiena x'jiena niekol din hija ovvja, m'għandniex għalfejn elaboraw fuqha, però hemm ħafna. Ovvja sa ċertu punt, sa. Meta jiena ġieli konet grazzi ġifieri għal nisfalik u ġieli jkun hemm min, poġġi bil-qiegħda jew ftit momenti jkolli, ma ġieli kien hemm min poġġejt bil-qiegħda u dak li jkun ngħidlu ma għax ma tarax inti tiekol. Għax nara li taffettwa mhux biss kif naħsbu, imma anke b'ċertu problemi li nġibu fuqna. Imma ħafna minn nies ma jagħmluhiex. U nista' naqbel miegħek ħafna, ġifieri jiena użajt il-kelma ovvja għax tant nirrepetuha, però qisu qatt mhu biżejjed, naqbel miegħek 100%. Mela inti għandek li kelli ġej
mis-siġar jew ġej mill-leliqi illi mhuwiex proċessat, dak l-iktar li qed jagħtik vitamini, minerali u ġid ieħor li mhux biss ħajbidek mill-mart, imma ħajwaslek biex inti tidher ħafna ħjar. Apparti li tħossok, l-affarijiet artifiċjali kan diskursa ta' ħelwa milux, pereżempju, għaw prodotti illi imbirik alla huma fat free u sugar free. Issa, it-tajba qiegħda hawnhekk. Illi normalment il-logħba ta' min ikun jixtieq illi bieħdaw il-prodotti tkun illi jew it-sokkor ikun oli jew ix-xaħam ikun oli, huma jirrakkomandawlek jirriklamawh b'mod ieħor, pereżempju jgħidlek isma' dan huwa sugar free u jkollu raġun. Però mbagħad ikun oli fil-fetz. Jew jgħidlek dan huwa fat free u tipikament ikun oli fil-sokkor. Tajjeb. Allura, jekk dan ikun kemm sugar free u kemm fat free, normalment ir-riżultat huwa dak huwa prodott letteralment magħmul ġo laboratorji. Letteralment prodott fals li ma jtik xejn ħlief isserħan il-moħ jekk istadajtek illi maħxinx bih. Però orrajt maħxinx bih. Però maħniex naraw il-problemi oħra li realistikament ikel proċessat, ikel fals jista' jikkawża. U hemm diversi, mhux ħanqod nidħol fihom għax m'iniex tabib, però hemm diversi issues illi ikel fals ħajkkawża. Mela x'inti tikol saqsi l-mistoqsija. Mistoqsija oħra importanti ħafna, kemm qiegħed nixrob. Mela, jekk jiena jaqbad nilaċ u nixrob, dak huwa letteralment pass tard ħafna, minn bl-Ingliż jgħidlek isma' better late than never. Vera. Imma meta inti jaqbdek laċ ta' kwa sinjal li inti ilek normalment ma tixrob. Huwa late sign jgħidulu of the hydration. Sinjal ċar, sinjal tard, illi inti m'intix tixrob biżżejjed. Ġifri aħna rridu nixorbu b'mod regolari u ma naslux għal punt għax għandi laċ. Ġifri meta jkun għandi laċ, ħafna drabi ħatoġa krasek, ħafna drabi ħajkollok problemi taħruq fl-għajnejn, per eżempju, eccetera. U normalment ikun too little too late. Ftit wis u tard wis. Ara hawnhekk qed naraw l-ikel preparat għall-bqija tal-kru tagħna. U dik hija xi ħaġa partikolari illi fil-fatt hemmhekk ħanieħu spunt ta' milli qed isir. Mela għandna l-ikel ovvjament huwa ġenwinissimu, tajjeb ta' vera, tajjeb ġenwin, frisk, ma nistgħux niklu aħjar minn dak li qegħdin niklu hemmhekk. Imma mbagħad aħna, kollha kemm aħna, ma naħsbux biex nixorbu. Dejjem ninkwetaw biex niklu. Imma mbagħad biex nixorbu ma. U l-ar minn hekk għandi laċ fis-sajf, ħammur nieħod ngħid birra pereżempju. Ħatex kemm ħatteh fix-xitwa. Eżatt, ħanaqqas punt mal qed tajt, jekk jista' l-kameraman jifoka fuq il-kantuniera fejn dak il-ħaxix aħdar. Spunt interessanti ħafna huwa dan. Illi dak it-tip ta' ħaxix, hemmhekk qed naraw pereżempju l-brokkli, illi hu mimli ilma wkoll. U tajba qed hawnhekk li pereżempju l-brokkli huwa vera rich fil-vitamina C. Kemm nisimgħu fuq il-famuż larinġ. Dak li mbierek brokkli fih ħafna vitamina C illi anke ħajnaqsilna ċ-ċans illi aħna nimirdu b'affarijiet komuni bħall-irjieħat. Ħaxix aħdar ukoll sabu illi naqqas ċertu aċidità fil-ġisem illi din l-istess aċidità tikkawża x-xaħam żejjed ukoll. Jiġifieri dik il-kantuniera hija letteralment l-iktar kantuniera sabiħa fl-opinjoni tiegħi illi għandu x-xef. Ifimni għandek ukoll il-kejl hemmhekk, ġifieri għandek. U dik hemm importanti, il-ħaxix aħdar vera tistema' boring il-ħaġa, imma kieku nafu kemm jagħmel ġid. Ma ngħidx li ngħid li hija boring, ta' ġifieri jien kważi, issa hawnhekk forsi ma niddejaqx inkun kontroversjali, ġifieri jekk inħoss li għandi ngħidha. Jien tinkwetani illi ħafna minna id-dar, issa meta qed ngħid minna d-dar, ġifieri qed ninkludi faxxa kbira ta' nisa tad-dar u ftit irġiel illi jieħdu l-irwol ta' raġel tad-dar. Naqblu. Illi aħna nkunu boring, mhux il-ħaxix, illi ma nfittxux biżżejjed. X'tip ta' varjetà għandna nagħmlu. Nifhem ħafna wkoll illi ma tantx ikollna ħin daqskemm nixtiequ. Jiġifieri kultant biex ikun hemm il-varjetà il-preparation tara x'ħadd tixtri tipprepara eċetera eċetera. Naqblu. Imma għal konċett li qed tgħid inti li għax min jikol il-ħaxix huwa xi ħaġa tedjanti, vera mhux. Dejjem hemm x'tagħmel. Mistoqsija oħra importanti hija jiena kif qed nuża ġismi biex niċċaqlaq. Mistoqsija fundamentali. Mela, u ħafna nies jaħsbu jew jibżaw illi biex jagħmlu l-exercise irridu jagħmlu satej kuljum. Studji sabu bl-iktar mod ċar illi jekk aħna nagħmlu tal-anqas nofsija intensiva li qed tuża ġisimna kollu fejn fiha din in-nofsija. Aħna mhux biss qed nistrieħu mentalment, imma qed nużaw il-funzjonijiet diversi ta' ġisimna, aħna mhux biss ħanidru ħafna ħjar, ħanħossuna ħafna ħjar,
Però ħajkolna anka normalment inqas aptit li niklu, ħanorqdu aħjar, illi daw il-fatturi kollha flimkien ġan naturalment ħajwasluna biex ir-riskju li nimirdu ħajonqos u jonqos ħafna. Għax aħna dak kemm semmejna l-punti l-oħrajn kollha, illi bl-exercise kollha literalment ħajjiġu flimkien. Għax inti bl-exercise għandek bżonn tixrob, għandek bżonn tiekol ikel illi tħoss illi huwa bnin għax normalment jgħiduli. Ħataħarqu mbagħad. Ħataħarqu. Jgħidulna pereżempju isma' jiena meta nieħu ċertu ikel imbagħad l-ikel ħażin, taf kemm jibda jdejjaqni aktar fi żmien li qed nitrenja. Tajjeb, jew għamil dan tlefert kollu, tgħid mhux se ikolli imbarazz. Ħaġa ġib il-oħra dak ħatorqod żgur pereżempju. Ġifieri min għandu problema tarqat għax ma ftit eżerċizzju torqod żgur. U ħanieħu spunt, skont fi xħin ukoll, hemm minnu sensittiv ġan, illi jekk pereżempju jagħmel l-exercise wara 8 ta' filgħaxija, jibqa' b'dik iċ-ċertu adrenalina. Disibu ħafna min jagħmel xi 5-a-side pereżempju, dik il-kompetizzjoni. Allura inti mbagħad tibqa' jisek dew tibqa' mbaqbaq. Jekk aħna naraw li dik hija issue, insibu nitrenjaw daqsxejn iktar ħin iktar kmieni. Ikollok tgħidli fiex ħin tippreferi tagħmel training din hija opinjoni tiegħi, però nara li taħdem ħafna ma' ħafna nies l-ewwel ħaġa filgħodu. Inti waqt li ħadd ieħor għadu jonos, inti moħħok start jgħid ara kemm erbaħt ħin vantaġġ fuq ħadd ieħor. U jgħidu kif inhi illi aħna l-ġurnata tikkawża normalment stress għax inkunu bdejna bid-delay. Mela meta qomt ara kemm għandi emails xi nwieġeb, ara kemm għandi SMS, jekk inti qomt bright, qomt sharp u l-affarijiet qisek għandek il-kontroll tagħhom bdejthom meta huma bdew deħlin u mhux wara li bdew deħlin l-affarijiet, naturalment l-istress tiegħek ħajonqos ukoll. Dak l-istess stress jista' jikkawżana nimirdu ħafna iktar ta' spiss. Jiġifieri illum bażikament provajna naraw b'mod naturali, b'mod li aħna għandna kontroll fuqu kif nistgħu innaqsu il-vjaġġi għand it-tabib. Nibqa' niftakarhom daw. U meta nkun anke għaddej minn mumenti mhux daqstant tajbin, nsaqsihom biex nerġgħu nimmotivaw lilna. Bda mill-exercise u kollox jaqbad nibdew għaddejjin kif qed tgħidilna inti. Grazzi ħafna Mattejos, kif qed taraw il-programm tagħna huwa bilanċjat immens, però motivatur daqs dan il-bniedem mawx. Ġifieri tistgħu taqilbulu fejn tridu ma mawx. Issek taqliblu biċċa tiegħek imma għandna riklami tajbin ukoll u mbagħad wara naraw ftit il-min se nkunu din inrebħu ukoll fil-logħba tagħna wieġeb bil-kontra. Però qabel ma morru 5061 6060 għajdilna f'liema sena Malta qalbet għall-munita euro.